Xxidu li tal-poplu jippakku jtisu baħna, irridu l-indipendenza, indipendenza, indipendenza. Il-parteċipanti kollha tal-musical oriġinali Sebaħ Jum bħalissa dejjem bil-provi jekk kif jinsabu ftit jiem il-bot mill-ispettaklu li se jsir fi 3 serati fi 17, 18 u 19 Ottubru li ġej. Tkellimna mad-direttur tal-musical Charles Stroud dwar il-provi fl-aħħar jiem. Issa jibda jingħaqad ix-xogħol kollu, il-rehearsals kollha li għamilna, kollha separatament kemm il-kantanti, għalihom il-crowd, l-extras, il-familji, il-ħaddiema, il-żeffina. Issa bil-mod qed jiġi integrat kollu. Meta tibda kollox jaqgħad, tibda tgħid mela dak li kont qed noħlom fih qabel jew li dak li ħlomt meta rajt l-iskript l-ewwel darba, l-iskript ta' Joker Cop, tgħid mela iva mela l-aspettazzjoni ta' dak li kien nimmaġinaw. Tkellimna wkoll ma' Roxanne Gawċi li qed tieħu ħsieb il-koreografija ta' Sfin. Bħalissa dejjem ħafna rehearsals, ħafna polishing, ħafna final touch-ups u issa qed ninaqdu mhux żeffina għalihom, kantanti għalihom, qed ninaqdu kollha f'daqqa biex tiġi fl-aħħar mill-aħħar ħaġa waħda bħala musical. Mhux bħal-jiem tas-sena kollha għandha biex tifraħ il-furħa min qal ma nirnexxux jew ħilitna ma naslux. L-arranġamenti u r-recording tal-musical qed jitmexxew minn Philip Vella, il-lirika hija ta' Joker Cop u l-kompożizzjoni hija ta' Mark Spiteri Lucas. Fil-musical se jieħdu sem grupp ta' żeffina, atturi u kantanti. Fost il-kantanti stabiliti hemm Ludwig Gallia, Roger Terrazona, Neville Refalo, Laura Bruno, Debbie Sherry, Ivan Spiteri Lucas, Kaja, Marilena, Jay Anvil, Deborah C., Gaia Kauki, Aiden J. Druckard u Joseph Borch. Il-musical jitratta l-istorja ta' familja għaddejja miż-żminijiet tal-kisba tal-indipendenza ta' pajjiżna u qed jittella mill-Kumitat 50 Sena Nazzjon imwaqqaf mill-Partit Nazzjonalista.